Ftehim li kien sar mit-tmexxija tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat mas-sidien tal-AUM tifadal fuq kif il-Gvern iffaċilita t-triq sabiex iseħħ dan id-deal. Dokumenti li waslu għat il-Gazzetta The Malta Independent on Sunday uraw kif il-Gvern għamel minn kollox sabiex jgħin lil din l-Università li kienet għaddejja minn żmien diffiċli. Dan kif iffaċilitala t-triq sabiex tikseb il-permessi meħtieġa kif ukoll batilha l-istudenti sabiex jintlew il-postijiet vakanti. Dawn id-dokumenti żvelaw ukoll li kienu għaddejjin taħdidiet dwar il-possibilità li jsir użu mill-bini tar-Rialt of Bormla li huwa proprjetà tal-Partit Laburista. Kastilja kienet ukoll qed ħsieb il-kritika li kienet qed taffaċċja din l-Università fejn inkitbet ittra minn Kastilja stessa biex tintuża f'każi ta' attakki varji mill-medja. Korrispondenza li saret permezz ta' email tefed dawl fuq il-ħbiberija li kien hemm bejn Joseph Muscat, Keith Kembry u Adrian Hillman li kien tpoġġa fuq il-bord tad-diretturi tal-AUM bħala rappreżentant tal-Gvern. Ftehim li kien sar f'Ottubru tal-2015 juri li Kastilja kienet wedet lill-Università tal-Ġordaniżi li f'każ li ma japplikawx biżżejjed studenti, il-Gvern kien se jagħżel l-istudenti huwa stess biex jintlew il-postijiet vakanti. Li ma ftehim kien iffirmat mill-Ministru tal-Edukazzjoni ta' dak iż-żmien Evarist Bartolo, mill-eks Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona u mill-fundatur tal-AUM Hani Salah. It-tieni ftehim li sar ukoll f'Ottubru tal-2015 din id-darba kien iffirmat mill-ex Chief of Staff Kastilja Keith Kembry u minn Hani Salah. Ftehim li kien wiegħed l-Università li jingħataw żona addizzjonali fiż-żonqor. It-tielet ftehim li kien sar fil-frar tal-2016 u kien iffirmat mill-Ministru tal-Ekonomija ta' dak iż-żmien Chris Cardona għal darb'oħra reġa' wiegħed lill-AUM li kien se jgħinu fl-ingaġġ tal-istudenti. Frar 2018 tasal l-ewwel beżbiża. Lecturer fl-istess università bagħtet email lil Joseph Muscat dwar diversi nuqqasijiet li kienet qed taffaċċja l-istess università. Fosthom li l-AUM kienet keċċiet numru ta' ħaddiema mingħajr ma ngħatat ebda raġuni valida u mingħajr ma kienu jafu li l-impjieg tagħhom kien jinsab f'riskju. Apparti dan, din il-lecturer qalt li l-ambjent f'din l-Università tal-Ġordaniżi ma kienx wieħed sigur għall-istudenti u tefet ukoll dal fuq l-istat finanzjarju. F'Diċembru tal-istess sena jasal ir-rigal tal-miliet meta kien iffirmat ir-raba' ftehim. Dan kif minkejja l-bidu diżastruż li kellha din l-Università, il-Gvern xorta rrid li jkompli jinvesti fiha u jgħinha. U quddiem dan kollu wara dawn is-snin kollha u minkejja l-kritika li qed jirċievi, il-Gvern xorta għadu għaddej bil-pjan tiegħu. Dan kif tittal-jimilu fil-Parlament id-deputati Laburisti ivvotaw favur li l-Ġordaniżi jingħataw medda ta' art fi Smart City illi tiswa 63 miljun euro għal valur ta' 15,000 euro biss.